Dinja ġurnata sewda għal Partit Nazzjonalista. Hekk iddeskriva l-jum tas-Sibt Adrian Delija li fuq Facebook der urtat ħafna l-fatt li żiemel tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, Bernard Grech, ħataflu l-unika programm fil-ġimgħa li kien allokat għal kap nazzjonalista. Fil-fatt, il-kap preżenti kiteb li Bernard Grech għadu lanqas ġie konfermat bħala kandidat għal kap tal-partit u diġà qed jitħalla jaħtaf l-unika programm fil-ġimgħa li kien ikollu hu bħala kap. Delija spjega li l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista għażel li xandar intervista ma' Bernard Grech minn flok miegħu li dejjem tkun skedata kull nhar ta' Sibt. Iżda Delija sfidah u tkellem fl-istess ħin fuq Facebook Live. Kelli nirrikorri il-mur Facebook Live minn flok nutilizza l-istazzjon il-medja il-Net FM tal-Partit Nazzjonalista biex inkun nista' inxandar il-messaġġ politiku tiegħi. Delija kritika wkoll il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista li qal li waqfet l-intervisti allokati għal kap tal-Oppożizzjoni. Bħalissa qed jiġi imfixkel imxekkel dak li huma id-drittijiet il-funzjoni tiegħi bħala kap tal-Oppożizzjoni, bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Delija qal li l-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista setet iżżid fi kwalunkwe ġurnata u ħin ieħor l-intervisti allokati għal kandidati għal kap tal-partit, għal iżda li minflok għażlet li twaqqaf il-ħin tal-kap tal-Oppożizzjoni. Din il-ġimgħa il-Kummissjoni Elettorali informatna illi derila illi għandha tneħħili dan il-programm fuq talba pratikament illi saret minnaħa tal-tim jew dawk li hemm wara l-Avukat Bernard Grech, għax minflok riedu illi ikollu u dak il-slot ta' 11:30 li ituni, insomma jagħmlu li xi pjaċir, slot ieħor ħalli żewġ programmi jkunu relatati mal-kampanja. Delija qal li dan huwa l-istil antik ta' dawk li jridu l-kontroll assolut tal-Partit Nazzjonalista u saħaq illi lilu mhux se jsiktu ħadd. Fl-aħħar jiem il-ġlieda bejn iż-żewġ kandidati għal kap tal-Partit Nazzjonalista ħraxet, b'Delija jfakkar li huwa qatt mevada t-taxxa u li dan hu reat kriminali. Daf botta ċara l-Bernard Grech li kien kostrett iħallas eluf kbar ta' euro f'kontijiet pendenti ma tat-taxxa u tal-VAT, sansitra kontijiet minnhom imorru lura l-9 snin ilu. Intant fi stqarrija l-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista spjegat li matul dawn l-aħħar ġimgħat ħarġet skeda ġimgħa b'ġimgħa ta' programmi li jbilanċjaw ix-xandir bejn il-persuni li ddikjaraw l-interess tagħhom għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista u ma ċaħdet qatt li l-kap tal-Oppożizzjoni milli jitkellem fuq il-midja tal-partit. Irrikonoxxiet li Adrian Delija xtaq jitkellem is-Sibt bħala kap tal-Oppożizzjoni u proponitlu ħin differenti. Iżda Delija informa lill-Kummissjoni li l-ħin li taw ma ridux u insista li jitkellem fil-11:30 bid-dritt bħala kap tal-Oppożizzjoni. Il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista ma ċċettax din it-talba.